Is-sibt filgħaxija fil-biċċerija pubblika inkiser ir-rekord nazzjonali tal-ikbar salsett tal-Malti b'madwar 77 metru, imħejji minn Nigred Butcher. Dan sar fl-okkażjoni tal-attività Maltese Sausage Day bilan li tkompli tippromovi l-prodott lokali. Din kienet l-ewwel darba li ttella dan l-avveniment li matul ġie offrut ikel ibbażat fuq salsett Malti li jvarjaw minn ftajjar, pastizzi u anke donuts. Il-Ministru għall-Agrikoltura Anton Refalo żar dan l-avveniment u qal li kien ta' sodisfazzjon għalih li jara li l-entitajiet pubbliċi u privati jissieħbu flimkien biex jippromovu dan il-prodott lokali. Sa dan it-tant il-Ministru Refalo elenka li din l-attività isservi wkoll bħala apprezzament lejn il-ħidma tar-raħħala u l-biċċiera ta' pajjiżna li matul is-sena joffru l-aqwa prodott Malti u għatenna li l-Gvern huwa kommess biex ikompli jassigura l-tradizzjonijiet u joffri appoġġ lis-settur privat ukoll. Min-naħa tiegħu id-Direttur Ġenerali tal-Biċċerija Pubblika Stefan Kakija qal li din l-attività tkompli tibni fuq il-ħidma tal-biċċerija biex tagħti l-ħajja lil prodotti tradizzjonali Maltin u fl-istess ħin tippromovi l-versatilità ta' dawn il-prodotti f'riċetti innovattivi u oriġinali. Matul l-attività ma naqasx kant minn grupp ta' mużiċisti Maltin u logħob għat-tfal b'enfasi fuq salsett Malti.